F'dawn il-jiem bosta tfal u familji qed jakkumpanjaw il-purċissjonijiet tradizzjonali tal-miliet li jsiru fl-ibliet u l-irħula tagħna. Għaliex jekk qabel din it-tradizzjoni kienet strettament marbuta mal-lejl tal-miliet, illum il-purċissjonijiet bixbija ta' Ġesu Bambin qed isiru fi ġranet differenti fil-ġimgħa li twassal għall-festa tal-25 ta' Diċembru. Iżda kemm din l-użanza evolvit ma' snin, xorta għadha tħaddan l-elementi oriġinali ta' meta ssawret. Il-kant tal-innijiet tal-miliet, it-tabelli mixawlin bix-xemat, is-sem ta' tfal u fuq kollox ix-xbija ta' Ġesu fil-maxtura. L-ewwel purċissjoni bil-Bambin kienet saret fl-1921 fil-Ħamrun u bdiet minn xewqa li kellu San Ġorġ Preka li jiċċelebra l-miliet b'xi ħaġa speċjali biex kulħadd jifraħ fil-jum ta' twelid ta' Ġesu Tarbija. Ħafna jirrakkuntaw illi bħal San Franġisk li ħassu mqanqal biex jagħmel l-ewwel presepju, Dun Ġorġ lejn Diċembru tas-sena 1921 rid jiċċelebra miliet speċjali u kien ħareġ b'din l-idea illi ssir dimostrazzjoni biex bija ta' Ġesu Tarbija. Illum, 100 sena wara, din it-tradizzjoni għadha ħajja sew kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex u hija okkażjoni illi ifittxuha kemm tfal u anke adulti.